Ġie inawgurat proġett ta' tisbieħ f'Bandli fil-lokalità Awċija tax-Xara li tinsab fi Vjali 8 ta' Settembru. Dan il-proġett sar b'investiment ta' 40,000 euro permezz tal-iskema Finanzjament tal-Iżvilupp u titjib fil-kundizzjonijiet tal-playing fields fil-lokalitajiet f'Malta u Għawdex u b'finanzjament mad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali. Dan il-proġett kien jinkludi t-tibdil tat-tamir tal-lob tal-Bandli flimkien ma' art ġdida biex ikun konformi mal-istandards tas-sigurtà għal dawk li jużawh. Sal-aħħar ta' dan ix-xahar se jkunu ġew installati wkoll numru tal-għanet tal-iskar ġodda sabiex dawn il-bandli ikunu attrezzati bl-aqwa mod possibbli. Is-Sindku tax-Xara Christian Zammit qal li permezz ta' fondi mogħtija mill-Gvern se tkompli tissebbaħ il-lokalità. Llum qed inniedu proġett b'fondi li akkwista l-Kunsill tax-Xara mill-Dipartiment tal-Gvern Lokali sabiex nagħmlu refurbishment tal-playing field. Kien meħtieġ għax kien fi stat dilapidat sfortunatament u bdilna diversi bandli, il-playhouse, bdilna wkoll diversi gym equipment, bdilna wkoll it-twapet li kienaw għax it-twapet kienu fi stat perikolus, bdilna wkoll il-merry-go-round u anke diversi bins madwar il-playing field. Min-naħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li huwa ta' sodisfazzjon li d-Diviżjoni għall-Gvern Lokali qed tinvesti wkoll fil-Gżira Awċija sabiex il-Kunsilli jkomplu jtejbu l-irħula tagħhom li jitgawdew kemm mill-Awċin kif ukoll minn dawk kollha li jżuru Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Gvern Lokali Alison Zarafa Ċivelli qalet li l-Gvern huwa impenjat li matul din is-sena ikompli jiffinanzja skemi favur aktar spazji miftuħa u ambjent aħjar fil-lokalitajiet Maltin u Għawċin għax il-kwalità tal-ħajja hija fil-qofol tal-ħidma ta' dan il-Gvern. Il-fond totali għal din l-iskema kien jammonta l madwar 668,000 euro u b'kollox jibbenefikaw minn din l-iskema 27 kunsill lokali.